Viżjoni Malta 2050, il-pjan holistiku li se jsawwar il-futur ta' pajjiżna għal 25 sena li ġejjin kien ittrattat f'Business Breakfast li kien indirizzat mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. Din il-viżjoni se tkun qed tara li għal żmien li ġej pajjiżna ikollu sisin sodi fis-setturi tal-infrastruttura, is-sostenibilità, l-ekonomija ekoloġika, l-innovazzjoni u t-teknoloġija flimkien mal-iżvilupp tat-talenti. Fid-diskors tiegħu il-Ministru sħaq li din il-viżjoni bdiet fuq proċess ta' konsultazzjoni li qed isseħħ ma' bosta entitajiet f'pajjiżna u għalhekk se jkun eżerċizzju li kull gvern irid jara li jagħmel biex dejjem iżomm kuntatt u jisma' il-bżonnijiet tal-istess entitajiet b'mod kontinwu biex jinħoloq moviment nazzjonali. Għanna ħafna pożittiv, ħafna sabiħ, ħafna tajjeb, hemm però sfidi li rridu nkomplu nindirizzaw. Sfidi li ġew moħluqa mill-fatt li pajjiżna kiber, li pajjiżna avvanza, imma wkoll sfidi li kif spjegajt qegħdin f'pożizzjoni li mmorru għall kwalità. Nistgħu f'pożizzjoni li mmorru għall kwalità għaliex finanzjarjament dal-pajjiż huwa b'saħħtu. U biex titkellem fuq il-kwalità li tiswa l-flus irid tkollok ir-riżorsi. U allura la għandna r-riżorsi illum il-ġurnata illum nistgħu nażlu x'tip ta' turist, mhux li rridu nġibu t-turisti, illum nistgħu nażlu x'tip ta' negozju u mhux li rridu nġibu n-negozju, illum nistgħu nażlu x'tip ta' karrieri noħolqu mhux li noħolqu kwalunkwe karrieri. Fl-istess waqt il-Ministru appella biex il-korpi kostitwiti jingħaqdu ħalli s-suċċess ma jibqax ibbażat biss fuq ċifri u fuq il-prodott domestiku gross, iżda s-suċċess jitkejjel fuq il-poplu u fuq il-kwalità tal-ħajja. Xkembri żied jgħid li minkejja dan u pjan ta' viżjoni għal 25 sena li ġejjin, l-ewwel riżultati konkreti għandhom jibdew jidhru sas-sena 2035 bi gwida u żviluppi li huma immirati li ntlaħqu daqs 10 snin oħra. Il-Ministru tal-Ekonomija semma l-importanza tal-Key Performance Indicators li se jkollhom taħt din il-viżjoni fit-tul. Permezz tagħhom se jkun qed jiġi żgurat li kollox isir b'mod trasparenti u b'responsabilità f'waqt li l-pubbliku se jkun jista' isegwi il-progress tal-Gvern lejlanijiet permezz ta' stati importanti ċari stabbiliti għall-2035. Dan huwa eżerċizzju li tkun ta' kulħadd u biex tkun ta' kulħadd tisir konsultazzjoni kif qiegħda ssir miftuħa, rridu nkunu sinċiri, rridu nkunu trasparenti man-nies. Id-deċiżjonijiet li hemm bżonn jieħdu ma' deċiżjonijiet ibsin ukoll li dan il-Gvern għandu il-kuraġġ li jħodhom, però ejja nifhmu li kull deċiżjoni ħajkollha repercussions tagħha. U għalhekk importanti li man-nies inkunu ċari. Fejn hemmhekk nissettjaw ukoll dawk li jgħidulhom Key Performance Indicators. U allura li jkunu ċari wkoll pubbliċi biex dak li jkun jista' jara li dan mhux sempliċement dokumenti ieħor li għamilna nfaqna l-flus għamilna konsultazzjoni fejn ihem, imma li ġibru ġurnata b'ġurnata nibdew nilħqu dawk it-targets. Il-Ministru tenna li pajjiżna għandu ħafna tajjeb u xi kultant dan jiġi sottovalutat u għalhekk li pajjiżna għandu jingħaqad biex inkomplu nibnu u nirranġaw fuq li għandna biex kull wieħed waħda minna ikollu għajxin aħjar.